Il-qasma li teżisti fil-Kunsill Lokali tal-Qala bejn is-Sindku Laburista Paul Buttigieg u l-Viċi Sindku Laburista Ivan Ġefaj kompli toħroġ dejjem aktar fil-beraħ f'dawn l-aħħar jiem. Dan meta l-Prim Ministru Robert Abela għamel żjara fir-raħal tal-Qala fejn fost l-oħrajn żar il-ground tal-futbol tal-lokalità li ġie rinnovat riċentament, grounds li huma proprjetà tal-Kunsill Lokali stess. Iżda din iż-żjara s-Sindku Laburista Paul Buttigieg ma ġiex mistieden. Minflok kien hemm biss il-Viċi Sindku Laburista Ivan Ġefaj. Kien propju fl-aħħar ta' żjara meta s-Sindku feġġ mingħajr stedina fiż-żona fejn kien hemm il-Prim Ministru u b'mod sorpriż sab li nsieħbu fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela. Kemm dak il-ħin u anke wara f'messaġġ li tella fuq Facebook, is-Sindku Paul Buttigieg esprima l-frustrazzjoni tiegħu fejn stqar mingħajr kantunieri li hu ma kienx mistieden għal din iż-żjara u spiċċa attenda mingħajr stedina wara l-ġimgħa raf li l-Prim Ministru kien fil-lokalità tiegħu. Kiteb l-aktar mod ċar li hemm min ma jridux jidher għal raġunijiet tiegħu. Għal din iż-żjara kien hemm preżenti wkoll il-Ministru Clint Camilleri li ma ddejjaq xejn jagħmel din iż-żjara mingħajr il-preżenza tas-Sindku. Il-Viċi Sindku Ivan Ġefaj li hu magħruf sew li huwa qrib ħafna tal-Ministru Clint Camilleri kellu sehem prominenti f'din iż-żjara u f'messaġġ li tella fuq Facebook qal li kienu nura lih lil naqal il-Prim Ministru Robert Abela. Din il-manuvra orkestrata mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru mill-Ministeru għal-Għawdex saret sena biss qabel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u kollox jindika li l-magna tal-Partit Laburista ser timbotta bisħieħ lil Ivan Ġefaj biex ikunu s-Sindku ġdid u jitwarrab bil-pulit is-Sindku preżenti. U fil-waqt li s-Sindku l-Viċi Sindku Laburisti tal-Qala ikomplu jitlewmu bejniethom hemm diversi spazji pubbliċi fir-raħal li tħallew fi stat ta' abbandun.